Bħala mistedna speċjali l-lum għanna xi nies mill-udjenza u xek. Tgħidli x'ismek? Hi Wallis? Kenneth, hi? Julian. Hi Julian, Wallis. X'tagħmel sabiħ fil-ħajja allura? Tajt mhux modella! Għal din l-okkażjoni patetika għandna diskussjoni speċjali llum. Illum fuq da ħan iddiskutu l-udjenza. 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 Tajjeb ngħidu illi leċitament illi wieħed ikun parti mill-udjenza jibda minn qabel, Wallis, meta wieħed jiġi biex jidħol. U nimmaġina li s-sinjura hawnhekk iħossu leċitament meta jiġi biex jidħol u x'vera. Għajdilna. Tiddeskrivinna ftit, Sinjur, forsi fi kliemek xi tħoss meta tasal biex tidħol? Għajdilna ħjat nistenna r-riċerka jiena. Teċtix, interessanti, prosa. Imma ħanajlek, importanti illi nsemmu l-kju, għax dan jaf ikun twil u jgħaddi komdu bla ma jkun hemm ħafna trassi żejjed, però jista' jkun ukoll wiesa u f'dak il-każ ikun daqsxejn iqsar. U hemmhekk jaf illi meta tiġi biex tidħol il-flow tibda tinġema' fil-bokka. Ħana daqsxejn mistiedna tagħna. Int kif tippreferi, Sinjura? Tippreferi twil u rqiq jew iqsar imma aktar wiesa? Kolli ngħid iqsar u iktar wiesa. Aħjar qasir ħadd Prosa, interessanti ħafna. Però sma' wara sara jiena ma jinteressanix jiena twil, qasir, oħxon, boċċu, li ma tagħmilx differenza tajjeb, jiena l-aqwa li ma neħilx. U għalhekk ma nux biex nidħol minn quddiem bħal kulħadd jiena tifhimni, jien nippreferi nidħol minn wara ħajma. U l-mara teqret, il-qaddisa kemm teqret li kien għalija dejjem minn quddiem. Imma ħanabża, ikolla toqgħod għax kien indaħħal frasi li deħel minn wara, xejn ma jbiddel li fehmtu inti naħseb ħali u vera dejjem. Okej, kolla. Ma ħanajdlek Wallis, idealment biex ma teħilx, wieħed għandu jaħsiblu kminju. Imma mhux kmini wis, Wallis inkella xorta tispiċċa tibilgħu. Jiena dejjem niġi kmini wis, Wallis. Nipprova ta' ma kollu għal xejn, inti ġieli tiġi kmini sieħbi. Ġieli? Ġieli tiġi kmini jew le? Ġieli. Jiena Wallis meta kont żgħir u fil-primarja spiċċajt bil-qeda fuq wara tal-klassi u ma stajtx nara. Ommi kienet marret fuq is-surmast u qaltlu Mister Kamenzuli, ara se tagħmel, imma laħuli minn wara u itfaħħu li quddiem issa rint fejn se ddaħlu ma laqwa li taqlaħuli minn wara. Daqshekk isma' wara sbilħaq għax rid tagħmel daqsxejn taqqab fiż-żgħir tajjeb, mela nfakruklhom illi dan ix-show għandu l-intermission fejn wieħed jista' jmur jixtri x'jiekol u hekk u da, però hawnhekk qegħdin l-Università ta' Malta, importanti illi ħadd ma jixroba fis-sala. Il-Pepsi. U bil-ħaqwa li sittajdek għalek ma ħallejnik xieġi x-show, Ben Kamil. Għalfej? Għax dak jixroba kullimkien. Good one, Nicolas. Min Imissu jixtieq jirringrazzja lil Royalty Bedding, Taxify, Benna, Snow White, Phonebox, Ving Insurance Brokers, The Brew, Commander J Events and Entertainment, Browns, Med Music Studio, L'Artilio, H Hotel by Hugo's, Hair Extensions by Maris, Legea, The AV Warehouse, Bad Boy Cleaners, Chili's Chili, Silva Scissors, Pizza by Luca, Makeup by Dea.